Malta huwa l-iktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn in-nies jħossuhom jagħmlu parti minn dik li tissejjaħ middle class. F'pubblikazzjoni din il-ġimgħa, l-Unjoni Ewropea uriet kif 75% tal-Maltin jħossuhom jagħmlu parti minn din il-parti tas-soċjetà. Iktar minn hekk din is-sena kien hemm 16% iktar li wieġbu li jħossuhom bħala parti mill-middle class. Dan ifisser li l-miżuri tal-gvern maħsuba biex jgħinu n-nies jagħmlu qabża l quddiem fil-kwalità tal-ħajja tagħhom qed iħallu l-frott. b'75% ifisser li Malta għandha l-ikbar middle class fl-Ewropa, bil-medja Ewropea tkun dik ta' 46%. Riżultati b'saħħithom f'din l-istatistika kien hemm ukoll il-pajjiżi Skandinavi. Dan ir-riżultat, bħala parti mill-Eurobarometer, ħareġ fl-istess ġimgħa li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera li naqas il-faqar. Minbarra hekk dan ma kienx l-uniku riżultat b'saħħtu tal-Eurobarometer li wera wkoll kif għal kull persuna li fl-2013 kienet temmen li b'mod ġenerali pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba, illum hemm tnejn. B'hekk il-burdata tal-Maltin inbidlet minn waħda kemm xejn negattiva 5 snin ilu għal waħda ta' ottimiżmu illum il-ġurnata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.